Il-kap tal-Oppożizzjoni kien mistoqsi fuq il-ftehim bejn il-Partit Nazzjonalista u l-Partit Demokratiku li d-dettalji tiegħu tħabbru min-nies tal-Partit Demokratiku. Iżda mal-ġurnalisti Simon Busuttil ma rridx jikkummenta dwaru. Dan wara li kif żvelat minn diversi gazzetti dak li sar magħruf fil-medja ħoloq konfużjoni fil-grupp parlamentari tal-Partit Nazzjonalista li ma kienx ikkonsultat. Biex jipprova jnaqqas ir-rabja qed jgħid li l-ftehim mhuwiex Did Miley konkluż. Farrugia jump the gun though by saying that the coalition was a done deal? Jina minnaħa tiegħi nikkummenta fuq ir-riżultat la darba ikun hemm ir-riżultat finali. Iżda l-ġurnalisti ġibdu l-attenzjoni li Marlene Farrugia tkellmet fuq ftehim lest. Dan deal kienet il-kelma. Anki għax tal-Partit Demokratiku ħabbru li l-kandidati tagħhom se jkunu fuq il-lista tal-Partit Nazzjonalista mingħajr ma joqogħdu għall-iskrutinju ta' kandidati oħra u li se jkollhom l-istess manifest. La darba hemm minħabbar dettalji finali xi ħadd mhux jgħid il-verità u staqsejna lil Busuttil dwar dan. Dr. Busuttil, min qed jgħid il-verità però inti jew Marlene Farrugia x'inti qed tgħid li l-ftehim għadu ma kienx konkluż u Marlene Farrugia qed tgħid mod ieħor. Forsi nistgħu niċċaraw Dr. Busuttil din. Ma nafx m'intix komdu dwar għadi xi ħaġa li se tmur quddiem il-poplu Malti waqt. Birzbet kollu naħseb li inti m'intix komdu. Il-poplu Malti waqt qiegħed isaqsi, il-poplu Malti waqt qiegħed isaqsi. Soddisfatti ferm illi kull min Ma dan il-ftehim huwa l-aktar gvern korrott. Imma dan il-ftehim huwa konkluż, dan il-ftehim huwa konkluż jew kif qalet Marlene Farrugia. Din l-attitudni Simon Busuttil kellu joħodha wara l-kritika interna li qala mhux fil-grupp parlamentari nazzjonalista iżda anke fi strutturi oħra, tant li tlieta kien żvelat li hemm kunsillieri li ħadu parir legali dwar l-interpretazzjoni tal-istatut bil-possibilità li jisfurzaw Kunsill Ġenerali dwar din id-deċiżjoni, xi ħaġa li l-kap nazzjonalista ma jridx.